Rapport taċ-ċentru għall-istudji tal-familja fl-Università ta' Malta juri li terz ta' dawk li għandhom inqas minn 40 sena jixtiequ jirregolarizzaw is-sitwazzjoni tagħhom u jerġgħu jiżżewġu. Deborah Xkembri qalet li għandha dubji serji dwar kemm il-liġi tal-koabitazzjoni ser tinkludi drittijiet għan-nies li huma separati. Qalet li jekk ma jidħolx id-divorzju u tidħol il-koabitazzjoni skont kif qiegħda liġi Maltija tibqa' tapplika l-obbligu tal-fedeltà fiż-żwieġ anke wara li koppja tkun isseparata. Xkembri semmit ukoll sitwazzjoni fejn mara li tkun qed tikkoabita u tiddeċiedi li titlaq mix-xogħol minħabba tfal tispiċċa mingħajr dritt ta' manteniment jekk jitlaqa missieru lieda. L-unika liġi li tipproteġi lil din il-mara hija l-liġi tas-serviġi fejn biha mara tista' titħallas talli tkun għamlet servizz lir-raġel. Iżda din il-liġi tipprovdi wkoll ħafna problemi fil-qrati għax fiha ma jiġux aċċettati ħlas f'każijiet li jkun hemm relazzjoni immorali. B'hekk l-unika liġi li verament tiggarantixxi drittijiet għal persuni separati hija l-liġi tad-divorzju responsabbli, temmet tajt Deborah Xkembri.